Min kmieni filgħodu bdew l-azzjonijiet tat-tobba fiċ-ċentri tas-saħħa madwar il-pajjiż hekk kif is-sistema tas-saħħa tinsab f'emerġenza bil-professjonisti qed ibatu mill-maniġment ħażin u n-nuqqas ta' investiment filwaqt li l-pazjenti ilhom snin jesperjenzaw stennija twila u skumdità kaġun tal-fatt li l-Gvern baqa' ma investix fl-infrastruttura u fir-riżorsi umani. Huwa biss issa li l-Ministeru tas-Saħħa donnu rrealizza li jeħtieġ aktar tobba tant illi fi stqarrija maħruġa matul il-jum u qal li qed jesplora kull possibilità oħra li attira aktar tobba. Id-direttivi fiċ-ċentri tas-saħħa qed jaffettwaw is-servizzi f'diversi lokalitajiet fl-istess tqarrija l-Gvern tal-lista ta' 5 sptarijiet minn fejn qed jiġi offrut tabib tal-familja sabiex jipprova jtaffi xi ftit minn dan l-impatt. Aktar tard fi stqarrija separata l-mam spjegat illi t-tobba kollha osservaw id-direttivi li nħarġu għaċ-ċentri tas-saħħa. Tobba fakru li l-ammont ta' ċentri li operaw matul il-jum kien l-istess numru ta' kemm ikun hemm miftuħin f'festa pubblika u għalhekk ma jistgħux jifhmu kif il-Gvern qabatu taħal fi ftehim ieħor deskritt bħala irregolari mal-privat dan bl-iskuża illi hemm l-azzjonijiet fiċ-ċentri tas-saħħa.